Nilqakom għal din l-intervista ma' Dr. Alfred Sanz, awtur, politiku, ex-Prim Ministru, missier. Il-pubblikazzjoni ġdida tiegħu Confessions of a European Maltese The Middle Years. Din l-intervista hija parti mill-Festival tal-Ktieb fuq il-kampus organizzat mill-Kunsill tal-Ktieb. Dr. Sanz, nilqak għal din l-intervista b'mod virtuali din darba il-Festival tal-Ktieb. Dan huwa ktieb li jitratta perjodu minn nofs is-snin 70 sa l-1992, il-bidu tagħha. Però f'partijiet minnu, speċjalment fil-bidu tiegħu, inti tidħol f'ħafna dettall l-istudji tiegħek, Harvard, Boston, dak il-perjodu tiegħek meta inti mort hemm u mbagħad ġibt ukoll tip ta' ħanidwek scholarship biex tagħmel id-dottorat tiegħek billi tiġi Malta u tistudja l-korpi parastatali. In-nies lilek bħala politiku jafuk bħala persuna manageriali, il-mod kif tieħu ċerta deċiżjonijiet. Dik il-persuna issawret f'Boston u f'Harvard. Le, ma naħsibx ta' fis-sens li jien dejjem kont nemmen illi dak li jiġri fis-soċjetà huwa msawwar mill-organizzazzjoni li taġu fiha. U allura jekk ma jkollokx organizzazzjoni li qed jaħdmu b'ċertu mod, mhux se tirnexxi. U mort hemmhekk preċiżament biex nara kif l-Amerikani kienu qed jaħdmu fis-sistemi tagħhom ta' edukazzjoni u ta' tmexxija fuq azzjendi privati biex nara kif ta' jista' jiġi applikat għal pajjiżna. Fil-fatt, inti semmi f'him minnhom aneddotu ta' meta ingħatajt rwol fih dan il-Partit Laburista l-ewwel rwol tiegħek tmexxi l-Uffiċċju Informazzjoni tal-Partit. U parti mill-xogħol tagħkom kien li torganizzaw il-korsijiet. U fil-ktieb semmi l-ironija li dak it-taħriġ il ħadd fl-Amerika kapitalista qed tużah f'Partit Soċjalista f'Malta biex in-nies jitalmu ħalli jimxu fuq dawk il-modelli, però ovvjament jaddattaw mar-realtà Maltija. Ma effettivament waħda mill-affarijiet li skoprejt fl-Istati Uniti kienet kif jgħallmu it-tmexxija tal-organizzazzjonijiet. Mhux biss billi toqgħod tara textbooks u l-kotba, imma wkoll billi titħarreġ fil-mod kif tiddiskuti problemi f'organizzazzjonijiet, tapplika t-teorija li jkun hemm ovvjament. Imma l-importanti mhux rajt it-teorija, imma kif qed tapplika. U kien hemm sistema, speċjalment fl-HBS, Harvard Business School, kif matul sena wara l-oħra fil-mod kif jiġu edukati l-istudenti, ikollhom jiddiskutu il-każi u kif se jsolvuhom. U allura dik it-tip ta' metodoloġija kif tgħallem l-affarijiet bdejt napplika wkoll fil-Partit Laburista u naħseb li ħadmet. Titkellem ukoll fuq il-marketing. U fil-fatt meta inti mbagħad kont ġejt Malta, kont parti wkoll mill-MDC dak iż-żmien u d-Dipartiment ħanidu hekk tal-Gvern li qed immexxi daw il-korpi parastatali li kien waqaf il-Gvern ta' Mintoff. Tagħmel osservazzjonijiet tgħid daw laqas idea ta' marketing. Laqas kienu jafu is-swieq tagħhom x'inhuma, x'iridu s-swieq. Effettivament l-MDC li kienet First Enterprise matul is-snin, kienet il-Malta Development Corporation, Korporazzjoni Maltija tal-Iżvilupp li ġiet imwaqfa fis-snin 60 tas-seklu ieħor, kellha l-ħtieġa li tattira l-azzjendi f'Malta. U apparti minn hekk ukoll spiċċat taħt tmexxija tal-amministrattiva tal-Gvern Laburista, tmexxi wkoll l-azzjendi tagħha, sa ħafna dawn l-azzjendi kienu waqfa mill-Gvern, sempliċiment biftehim diplomatiku jinnaf maċ-Ċina pereżempju. Allura kienu jixtru il-fabbrika, iwaħħluha f'Malta, imbagħad se jagħmlu biha din. U l-problema kollha kienet kif se jinbijaw l-affarijiet li qed jipproduċu. U dik kienet xi ħaġa li ma ħasbux fiha. L-argument kien jekk għandek l-azzjenda hemm, dina qed tipproduċi proset għamilna pass il qudiem u kif se mbagħad se nbjaw l-affarijiet. Waħda mill-azzjendi li semmi hija taċ-ċikolata fil-fatt. Il-famuża Deserta li mbagħad għawet insemmijielek għaliex inti tuża bħala eżempju ta' kif anki s-soċjetà li kienet qed tinbidel, anki sforz ta' deċiżjonijiet li ħad il-Gvern ta' Mintoff fis-sebgħinijiet, upward mobility li kien hemm, li inti qed toħloq soċjetà qed jinbidlula l-aspirazzjonijiet u ċ-ċikolata tgħid kienet waħda on the recurrent issues li
Politikament, mbagħad. Politikament mbagħad saret issue politika. Of course. Imma il-punt kien dan ukoll li kien pajjiż li qed jitgħallem jagħmel affarijiet ġodda. U ħafna drabi ma kenniex klu kif se nagħmluhom dwar affarijiet ġodda. Imma taċ-ċikkulata kienet problema mill-lanqas għax lanqas kellek is-suq f'pajjiżna illi tista' b'xi mod jew taħdem fuq għalli għalhom mbagħad ikollok problemi politiċi kif kien hemm qawwija. Imma kien hemm fabbriki oħra pereżempju illi kienu qed jipproduċu tools, machine tools. Malta ma kien hemm l-ebda kif tajta u l-ebda ftuħ għalihom. Kien hemm ukoll ta' televisions. Dik ġiet wara. Ġiet wara. Imma ta' televisions mbagħad il-komplikazzjoni kienet di illi l-gvern iddeċieda forsi ta' Li jillimita d-domand. Le, illi ikollu biżejjed talba ħalli minflok jimporta it-televisions tal-kulur bil-list jaħdimhom ma' Malta. Issa xorta waħda. Is-suq tagħna tant kien żgħir li ma kien se jżomm għaddejja fabbrika bħal di, imma b'xi mod jew ieħor il-maniġi li saru ħadmet illi iva ċerti assembleja ssir f'Malta li ma kienx deċiżjoni tajba. Però mbagħad inti semmi wkoll li dik ukoll kellha l-problemi tagħha li ta' klientelizmu, ta' li inti biex takkwista television tal-kulur u dik ħolqot mbagħad il-problemi politiċi l-oħra. Dik waħda mill-affarijiet interessanti f'dak iż-żmien, li tipprova solvi jew il-gvern jipprova jsolvi b'mod tekniko-politiku ċerti affarijiet ta' żvilupp. Imma mbagħad joħolqu warajhom komplikazzjonijiet politiċi li qed insemmu ta' klientelizmu għax kien hemm numru limitat ta' televisions li ħerġin fis-suq u l-kompetizzjoni għalihom mbagħad daħlu fiha komplikazzjonijiet politiċi. Dan kien perjodu id-79 fejn ngħidu hekk il-politika ta' Mintoff leħqet l-apiċe tagħha. It-tluq tal-bażi militari, it-tluq tal-Ingliżi minn Malta. Inti semmi għeddetu dak iż-żmien li inżilt ma' sħabek fosthom Evarist Bartolo u semmi oħrajn għaċ-ċelebrazzjonijiet u mbagħad swiċċajtu l-flett tagħkom u mbagħad kontu labtu ċajta fuq Godfrey Pirotta. ċempiltulu f'nofs tal-lejl u fiċ-ċelebrazzjonijiet uffiċjali kien hemm preżenza qawwija tal-Libjani, Gaddafi kien ġie Malta u bellajtu ilu li hemm press conference urġenti qed nirrakkonta dan biex min qed jarana jifhem x'qed naslu għalih li l-Libjani se jieħdu over Malta. Insomma, kienet ċajta tal-ewwel ta' April. Godfrey Pattilkom mbagħad wara. Għaliex mbagħad għat-tiċ tiegħu stidinkom bħala farewell tiegħu, barbecue l-armir u spiċċajt lampa stampa waħdek. Jien żgur, ma nafx ħadd ieħor. Però l-irt nasal huwa da. Inti wkoll fil-ktieb tgħid forsi iċ-ċajta tagħna stess il-fatt li provajna nagħmlu dik-ċajta ma' Godfrey fuq il-Libjani taking over, etc. Kienet riflessjoni ta' sentiment, ta' inċertezza wkoll li kienet jaħkem il-pajjiż isma' warritu l-Ingliżi x'se jiġri minn dal-pajjiż. Le dik kont ħassejta mill-bidunet meta ġejt lura Malta fis-77. Kont ħassejt li kien hemm ċertu ammont ta' inċertezza li qed tinħass fil-pajjiż. Veru se jirnexxielna l-Ingliżi tilqu nibqgħu għal rasna hekk jew ġej xi ħadd ieħor minn flokna. Għandna bżonn xi ħaġa oħra minn flok u fil-fatt il-Partit Nazzjonalista dak l-istess żmien kien ħares bil-politika tiegħu li daħħal lil Malta membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea minn hemm bdiet. Ekku. Ġifieri kien hemm dik is-sens ta' mhux inċertezza fem. Kien hemm sens ta' qlubija wkoll ta' kuraġġ li kien għaddej. Imma ovvja, l-istess kif kien ġara fi żmien l-indipendenza fl-64. Se jiġri wara l-indipendenza fl-64. Kien hemm min ibassar li se jkun hemm kollas li ma kienx hemm u l-istess ħaġa fid-79. Meta mbagħad wasal il-Kurnel Gaddafi bit-truppa tiegħu għal-jum il-ħelsin, hemmhekk sibna spunt tajjeb biex nagħmlu ċajta wkoll ngħaddu lejla tal-ewwel ta' April. Fenek Adami kien għadu ġdid fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista u kif int. Il-proposta alternattiva tiegħu kienet li Malta tissieħeb dak iż-żmien European Economic Community, EEC. Inti fi ktieb tgħid I was shocked b'dil proposta u qed li n-nazzjonalisti ma kinux qed jifhmu l-implikazzjonijiet ta' dak li qed jgħidu. Issa dan huwa ħsieb li inti bqajt iżommu tul is-snin. Sirt mexxej tal-Partit Laburista, Prim Ministru, kap bqajt iżommu dan ħsieb. U forsi anki sal-lum għadek is-sostni li dik ma kienx l-aħjar triq. Però din tista' tkun hija konsistenza fil-pożizzjoni tiegħek, però hemm min jgħidlek isma' hija wkoll intransiġenza ideoloġika li inti
minkejja kollox, ma laqsta forja li tibdel l-ħsib tiegħek minn dak iż-żmien. Le, bil-maqlub ta' naħseb li hija l-għażla ta' sħubija li ideoloġika. Għax l-oġġezzjonijiet tiegħi kienu u għadhom dejjem fuq bażi ekonomika soċjali. Tħares lejn x'huma r-regoli tal-Unjoni Ewropea, tara kif se japplikaw għal pajjiż żgħir bħal tagħna, għandhom il-vantaġġi u l-iżvantaġġi tagħmel is-somom. Fil-fatt l-ewwel artiklu li ktibt kemm meta kont Malta kien jismu eżattament fuq il-kwistjoni taħt nom de plum Thomas Bosch li bqajt nuża wara, namlu ftit is-somom. Ġifieri jiena nqis il-pożizzjoni tiegħi bħala mhux ideoloġika. U l-pożizzjoni dawk li dejjem iridu sħubija fl-Unjoni Ewropea bħala dik ideoloġika. U fil-fatt fil-Partit Nazzjonalista kien hemm żmien meta kien hemm faction tal-Partit Nazzjonalista, speċjalment il-Borġi Liberjani, li kienu dubjużi ħafna mill-option għax kienu jisu għalli ma tibut. U fejn dan il-Partit Laburista, x'kienet is-sentiment? Is-sentiment fil-bidunet kien. Tiegħek kien jirrifletti dak li d-diskussjoni intern jew kien hemm min ukoll qed Kien jirrifletti naraw din ix-triq. Kien jirrifletti ħafna. Ma matul is-snin u bagħad kien hemm min bil-mod il-mod beda jiswingja l-pożizzjoni ftit aktar differenti. Imma niftakar sal-aħħar fejn wasalna dal-ktieb 92, meta provajna ndaħħlu għax jien mbagħad kont inkarigat milli nagħmel update tal-politika laburista fuq l-EU u li jisir dak iż-żmien. U konna daħħalna it-tri illi jekk l-affarijiet jinbidlu matul ftit ta' snin nikkonsidraw l-option ta' sħubija sħiħa li hija dejjem flessibbli li dejjem flessibbli kien hemm kurrent qawwi fih dan il-Partit Laburista laqas dik mariet u kellna nbidlu mbagħad il-karta li konna qed nippreżentaw. Edi fejn akadami, inti semmi meta sar kap. Ma kontx Malta dak iż-żmien. Ma kontx Malta, però meta ġejt lura, int ħassejt li fih dan l-istrutturi tal-Labour Party, in-nies ta' madwaru, kienu qed jissottovalutawh. Fil-fatt inti stess ukoll tammetti li ħanikwota biċċa, I too still thought there could be no comparison between the two leaders, maybe Mintoff u Fen Akadami. Dak l-istadju. Li da, ovvjament qed nirriflettu dak iż-żmien. Però over the years, I was to be proved wrong. L-ewwel bidu ovvjament, jiena wasalt xi 6 xhur li Edi Fen Akadami kien sar leader tal-Partit Nazzjonalista u ovvja kien għadu qiegħed isib saħħ. Imma to be fair ukoll kont impressjonat mill-istrutturi li tilgħin fil-Partit Nazzjonalista u mbagħad l-argument li kien dak iż-żmien kien jgħidu l-vavu tal-ħarqa lil Fen Akadami, kont naraħ qed boost. Għax l-aktar ħaġa importanti favur kap tal-oppożizzjoni, speċjalment ikun għadu qed jibda, u li tissottovalutah, għax allura mbagħad jista'. Tifat hija riflessjoni li kien għamilli li Spiteri meta kont intervistajt u ftit wara li pubblika memoirs tiegħu, l-istess ħaġa. He was dismissed. U kien żball kien. Kien żball għalija totali għax imbagħad kien hemm l-evidenza li l-istrutturi tilgħin u li l-lingwaġġ qed jinbidel. Imma mbagħad aktar minn hekk anki meta tħares lihom dak iż-żmien fil-bidu ras ma ras ovvja li Mintoff kien superjuri. Imma bil-mod il-mod l-affarijiet jinbidlu. Il-Partit Nazzjonalista organizza ruħu. Organizza ruħu sew anki b'kuntatti ma' barra. Li huwa interessanti huwa l-kontrast ma' beda jiġri fil-Partit Laburista. Meta inti mbagħad sirt responsabbli mill-informazzjoni fil-partit, kont l-ewwel wieħed li daħħal computer fil-maċina. Fi żmien meta perit Mintoff, il-computers kienu out of the question. Fuq bażi privata sibti li kien jużomu, mbagħad wara. Interessanti. L-argument kien, ma bidhomx fis-sistema tal-gvern, għax kien iħoss. Jitilfu l-impjiegi. Exactly. Però anki fil-partit, jiġifieri hemm riflessjonijiet li anki dik il-parti li kien imexxi Louis Grech ta' informazzjoni elettorali, eċetera, daw kienu jagħmlu xogħol brillanti, però l-problema li it wasn't computerized. Allora meta tiġi qed tittellaq mal-oppożizzjoni li kienet ben organizzata, konta tibda b'handicap. Xort għamlu xogħol tajjeb, dak iż-żmien. In-nies ta' Louis Grech ġifieri. L-interessanti hu li n-nazzjonalisti kien ħolqu sistema ta' street leaders. Li inti wkoll titkellem fuq għadi, tgħid kienet qed toħloq ukoll ċerta disgwit intern fil-Partit Laburista meta tara l-għadu politiku tiegħek qed jorganizza ruħu b'dan il-mod.
Ma tinsiex il-problema kbira kif nara jien issa with hindsight tal-Partit Laburista kienet li kien fil-gvern. Allura ħafna mill-istrutturi tiegħu kienu qed jiżvojtaw biex in-nies tmur taħdem fil-ministeri jew mal-ministri. Allura fiċ-ċentru mbagħad daħlet ma' Luis Colejro li Semmija toħloq ftit gravità fil-biċċa. Ma kienx hemm biżejjed ħsieb u ħidma. Allura anki dal qed tgħid int skattat l-aktar b'mod politiku. Meta l-organizzazzjoni ta' intelligence gathering sarna ngħidula ġifieri, illi l-Partit Nazzjonalista kellu biex jiġber intelligenza fuq l-elettorat. Meta dik bdiet tinkwieta lill-Partit Laburista, aktar bdiet tinkwieta fuq bażi politika. U allura l-attakk kien politiku. Dik kienet sistema ta' spjunaġġ ukoll użajniha bħala lingwaġġ politiku. Imma organizzattivament ma tantx kien hemm concerns dwarha, ma nafx nispjega ruħi tajjeb. Imma l-akbar concern kienet il-politika, mhux il-fatt li torganizza b'xi mod biex tirrispondi on the same basis. Laqda mal-Journal Workers Union. Perit Mintoff ipprova jużat int fil-ktieb biex forsi jikseb il-paċi industrijali fi żmien li risqin lejn id-79. Però fl-istess waqt tinnu tomenti mal-ktieb. Fil-waqt li prova jikseb dil-paċi industrijali, il-paċi anki soċjali, bada jiftaħ ġlidiet, kellek il-ġlida ma' tobba, il-ġlida ma' l-akademiċi l-università minħabba riformi li rrid jagħmel, il-ġlida mbagħad tal-iskejjel tal-Knisja. Isu kien hemm dissonanza fuq naħa tipprova ssib dak il-paċi. Però fl-istess ħin qed tinstiga setturi differenti li kien hemm żewġ il-partit mbagħad bata minnha. Kien hemm żewġ tracks ta' tmexxija. Waħda kienet korporatista illi biex timmodernizzaw tbiddel il-pajjiż trid illi kulħadd jaħdem flimkien. U allura anke fil-Korporazzjoni tal-Iżvilupp, First Enterprise Arid issa, kien hemm il-modelli li daħħal fil-board u fit-tmexxija businessmen, nies ta' ċivil u nies ta' trade unions. U kien hemm dak il-ħsieb dejjem, anki pereżempju fil-korpi parastatali, jiġu ingaġġati biex jgħinu industrialisti Maltin. Allora jkollhom aċċess għal ħafna informazzjoni tal-gvern. L-argument ta' conflict of interest li nsimgħu llum dak iż-żmien kien għadu primittiv tal-aġel. Issa minn numru ta' industrialisti kbar, ġifieri, mexxu kumpanija. U kulħadd kien jaf x'inhu għaddej, imma kienet aċċettabbli dak iż-żmien għax il-mudell korporatista b'dak se nimmodernizzaw u niżviluppaw l-industrija tal-pajjiż. Dak l-ewwel track. Imma mbagħad it-tieni track ieħor kien it-track li timmodernizza anke billi tibdel ċerti affarijiet. U r-riformi fuq tat-tobba pereżempju, illum aċċettati kompletament. Dak iż-żmien ħalqu rebus. U kienu użati wkoll, nkunu ċari, mill-Partit Nazzjonalista fil-format differenti tiegħu biex joħloq l-attakki. U kienet taħdem tajjeb fis-sens politiku tal-kelma din ħaġa u baqgħet tiġi aggravata. Anki l-università, hemmhekk l-università hemm two ways of looking at it. L-argument jekk hux tajjeb li l-università tkun 100% akademika, jew l-argument jekk għandix tkun parti minna taħdem u tistudja. U dik kienet hemmhekk split totali. Dik kienet dibattitu li għadni minix kompletament konvint naħajja oħra fuqha. Tat-tobba li kienet ċar, tobba kellhom żball. U aċċettaw illum għalkemm ma jagħmlux mod ċar. Però mbagħad il-metodi li kienu użati biex tipprova tikkonvinċi li kienu żbaljati. Aktar mill-li jekk anke il-metodi kif tevolvi il-politika, kif tevolvi il-ġdid. Ħafna drabi ma kienux ikunu espressi b'mod ċar. Daqqa joħros punt u daqqa joħros punt ieħor. Fil-fatt inti tagħmel riflessjoni fuq l-istil ta' kif kien jiddeċidi Mintoff. Issa jeħillaqa, jgħid li għandu xi jgħid, ħadd ma jitkellem jew għax m'għandu xi jgħid jew għax jibża, u joħodik bħala kunsens u mbagħad jitfaħħa fil-pubbliku u mbagħad xi ħadd ix-ċivil jew in-nies ma jrid jaraw kif se Hekk nara tiġri, ġifieri, imma jista' jkun li għandi żball. Imma mbagħad to be fair għal Mintoff ukoll illi meta kien joħroġ dawn l-idejat kien jistenna min jirreaġixxi. Sa veru l-istil tiegħu kien jimpedixxi l-ċerti nies għax jibżgħu, imma kien jistenna li jkollu reazzjoni meta ma jkollux imbagħad jew jiddejjaq jew jibqa' miexi. Fil-fatt, inti hemm rapport minnhom li kont ktibt ftit wara li kont ġejt lura u kont parti mill-FDC, kont battulu u ma tantx kont omotta, ġifieri, għax tfajtilu qedlu smgħu qed tippretendi li daw in-nies joħorġu fl-arena barra jippruvaw bijaw prodott, logħba ice hockey, użajt il-kelma inti, mingħajr ma tajthom l-equipment u ħallejthom arwenin. U kienet vera.
Imma mbagħad dik kien il-problema li ma kienx hemm organizzazzjoni li tagħmel follow-through. Kellek il-patriarka li jiddeċidi, imma mbagħad in-nies li jorganizzaw l-affarijiet kienu jkunu lura imbeżza, ħafna drabi li tiegħek kienu jkunu tajba. Ma kienu jkunu ftit imberfla. Ġifieri titlaħħed berfilu timxi. Ma nistgħux nitkellmu fuq dal-perjodu mingħajr ma semmu violenza. Inti semmija kemm il-darba u n-nies li kienu viċin l-Partit Laburista, però inti you go to pains fil-ktieb biex tgħid ismani, vera l-Partit Laburista kellu daw l-elementi violenti miegħu, però the blame should be shared. Bekk il-problema hija li narrativa waqgħet fidej nazzjonalisti, Partit Nazzjonalista. Imma hija biss narrativa. Hi narrativa, żgur, qed naċċetta li kien hemm problemi ta' violenza minn ħadd il-Partit Laburista. Let's face it, persuna li kienet marra dak il-meeting tal-Barrani u qalat il-gas ta' dmuħ, jew xeba ġebel. Imma tal-Barrani. Jew persuna li kellu l-artijiet u bil-fors kellu jgħaddi uħud minnhom lin-nies ta' viċin l-Orisan biex jieħu l-permessi għall-bini. Daw in-nies mhux se jemnu għalli tgħid isma' din narrattiva ta' nazzjonalisti. Imma hemm fatti oħra li tissemmihom ukoll. Hemm il-qtil ta' Karin Grek u hemm il-qtil ukoll ovvjament ta' Raymond Caruana. Imma hemm ukoll pereżempju l-bombi li kienu jitpoġġew. Pereżempju Giuseppe Cassar, l-ex Viċi Prim Ministru, darbtej kellu bomba mal-bib. Hekk tħares mbagħad lejn bombi oħra li kien hemm. Ħu Carmenu Sudbonici, il-kanonku ta' Birkirkara, għamlu bomba meta sar il-ftehim fuq il-knejjes tal-Knisja. U hemm sensiela ta' affarijiet hekk, skwadristi kienu ta' żewġ naħat. Come on. Ġifieri, all right, il-fatt li semmejt inti hemm ma fatti oħra wkoll jissemmew fl-istess narrativa. Tistax in-narrattiva tkun naħa waħda biss. Mid-darba welf, però għamin U jien naħseb li dak huwa id-dnub kbir li sar politikament biż-żewġ naħat. Illi ma kienx hemm bil ċar fuq dawn l-affarijiet ma jistgħux jiġu tollerati. U kienu tollerati miż-żewġ naħat. Però jekk poġġilek nifsek fiż-żarbun tan-naħa l-oħra. Inti għandek mass meeting u taf li l-pulizija mhux ħajproteġuk. Minna nifissa, l-apparatus tal-Istat ma kienx qed jipproteġi id-dritt tan-nies. Ara awtomatikament se tasal f'punt tajjeb jew ħażin li tgħid isma' jien għandi bżonn it-tafis tiegħi biex għalaqas nipproteġi n-nies tiegħi. Hija dik il-verżjoni nazzjonalista kif saru l-affarijiet, m'iniex konvint frankament. M'iniex konvint għax it-tafis kienu ta' żewġ naħat u kienu jaħdmu b'mod differenti miż-żewġ naħat. Però l-pulizija ma għamlet xogħolha wkoll. Hija l-pulizija kellha l-problemi tagħha, l-pulizija dejjem kienet problemi għad tal-pajjiż, tinsiex il-pulizija. In-nies tal-Labor kienu mdorrija sa snin 50 u sa snin 64-66. Il-pulizija jsawtuhom ukoll. Jiena ntqajt ma' ħafna nies li ssawtu mill-pulizija li tal-laħa tal-laburisti. Ġifieri hemmhekk kien hemm ċertu sentiment mbagħad ta' illa u illa miruta wkoll. Ġifieri ma tistax sempliċiment tgħid il-Labor kellu t-tafis. All right? U qed jibgħathom biex jisawtu n-nazzjonalisti. Dawn li qed ngħidulhom tafis uħud minnhom kienu ssawtu huma wkoll fl-modi. Allura kienu ċeħud minnhom iva, patta pari patta biex taxxawa. Mhux qed ngħid li tajjeb jew ħażin. U naħseb u aċċettat li fuq naħa l-oħra kien hemm it-tafiż ukoll, però li tipprova ssib bilanċ bejn it-tnejn ma taħsib li huwa bilanċ falsa. Mhux bilanċ. Kien hemm żbilanċ għax il-Labor kien fil-gvern. Ma di waħda mill-problemi l-oħra. Illi tkun fil-gvern ma jfissirx li għandek kontroll tal-pajjiż. Il-Partit Laburista dejjem kien sitwazzjoni fejn qiegħed għażvantaġġ soċjalment għaliex. Għax l-elites, l-establishment tal-ġudikatura, taċ-ċivil, anki tal-pulizija f'ċerti każi, u affarijiet oħra tal-università kienu għandhom il-kontroll ta' l-idejat, ta' kif iwasslu l-messaġġi, ta' x'intqal u ma jintqalx. U dik imbagħad poġġik f'pożizzjoni li tkun tħossok minoritarju bil-gvern tiegħek imexxi. Jiena waħda mill-aktar affarijiet li l-aktar kienet iddejjaqni kemm dont fil-Partit Laburista, speċjalment meta tkunu fil-gvern, nkunu fil-gvern aħna u jmexxu huma. U dik dejjem tinstema kienet. Fil-fatt, meta kont fil-gvern, waħda mill-akkużi mbagħad wara il-Partit Laburista spiċċa mill-gvern kienet isma' ħallejnihom imexxu. Minni jew ma temminnix, imma dik kont nismagħha wkoll qabel l-87. Il-ġudizzju tiegħek fuq Carmenu Sudbonici ħanuża bl-Ingliż, flies in the face tan-narrattiva. Għax inti tgħid imnalla kienu
li prova jippaċifika l-affarijiet dak iż-żmien. U semmi diversi sitwazzjonijiet, ħafna drabi laqat interni fejn l-intervent tiegħu jew id-deċiżjoni tiegħu ħadet triq u mhux oħra li se kellha konsegwenzi iktar. Min fejn ġej min se jaqra di jgħid imma isma' il-Carmen Subonici li nafu kien Prim Ministru f'dak li inti sejjaħlu l-ar perjodu politiku ta' Malta. Iva, ma tinsiex li Carmen Subonici beda f'Jannar, Jannar tal-1985. Dak iż-żmien kien hemm il-kriżi tal-iskejjel privati taħraq. Kien hemm ekonomija niżla bil-kbir u kien hemm ukoll ovvjament il-problema kostituzzjonali u tal-vjolenza politika. F'temp ta' sentej l-affarijiet ikkalmaw. L-unika ħaġa li baqgħet problematika sal-aħħar kienet il-problema kostituzzjonali. Min se jirbaħ il-maġġoranza tal-voti se jkollu l-maġġoranza tas-siġijiet fil-Parlament, dik baqgħet mhux riżolta sal-aħħar. U ġiet riżolta fl-opinjoni tiegħi b'mod ħażin. Imma naf ħażin b'da sens li ħallejna l-ġrajiet jiddeterminaw is-soluzzjoni. Għax imbagħad kienet sforzata mill-til ta' Raymond Carver. Esattament. Anyway, imma il-puntu illi anki matul dak iż-żmien, nsemmi pereżempju każ fej Mr. Bonici għalli biex nipprova ngħaddi l-messaġġ illi d-distretti elettorali għandhom ikunu b'mod illi żgur niżguraw, anke jekk ma jkunx hemm bidla kostituzzjonali, illi min ikollu l-maġġoranza tal-voti, kollu l-maġġoranza s-siġijiet, kif suppost rappreżentanza proporzjonali kellha tassigura. Imma beyond that, imbagħad, il-problema tal-iskejjer kattoliċi ġiet riżolta biftehim mal-Vatikan. L-ekonomija ġiet tirpilja u veru kien hawn kwiet fil-pajjiż għal xi żmien. Però mbagħad ġew l-avvenimenti il-mass meeting tal-barrani. U dik kienet għalija mossa jekk trid tgħidilha. Inti fik tibtejt li kienet mossa ta' Fenekadami anki għax internament meta il-Partit Nazzjonalista kellu forsi it-tensjonijiet tiegħu. Kif rajta jienu għadin naqra, peress li ma kinux waslu permezz ta' Mintoff biex ikollhom ftehim fuq il-ħaġa, rridu li provokaw xi ħaġa li twassal għal ftehim. Issa nitkellem hekk qabda l-mod. Però inti tgħid ukoll li ħsieb tiegħek dak iż-żmien kien isma' għalfejn ma naqbdux għax kontu qed tbassru x'jiġri. Il-pulizija ma tiġburx il-daw troublemakers tas-soltu. Fuq tal-barrani. U żommhom weekend ġewwa sakemm jgħaddi kollox. Imma dik mid-dera ma kienx xi ħaġa qed tiġi kontemplata. Jiena kont nemmen illi dil-problema ta' maġġoranza siġijiet, maġġoranza ta' voti ma kellix toħloq problema. U tu bifer anke Mintoff kien jaħseb hekk. Ġifieri midunettu kien isolvi għarid. Ma ovvjament ikun hemm f'kwalunkwe partit tensjonijiet jiġbdu daw jiġbdu le. Imma t-tieni ħaġa mbagħad għalkemm kienet provokazzjoni minnaħa tal-Partit Nazzjonalista li jagħmel mass meeting mhux ħażebbuċ iż-żejtun. Iż-żejtun għandu kull drittu. U mbagħad kien hemm qtil ta' Raymond Caruana. Hemmhekk imbagħad ir-responsabbiltajiet politiċi kif jidħlu. Għax jekk il-Partit Nazzjonalista jiddeċidi li jafas fuq l-ixju u se jtella t-temperatura kif għamel, mbagħad jista' jirriżulta kollox. U minn dak ir-riżulta dak li ġara. Mbagħad ovvjament kulħadd kollu jinduna li ma jistax ukoll se l-affarijiet. Imma responsabilità politika mbagħad li għarġ ġara. Imma kien biss it-tort tal-Partit Nazzjonalista? Le, minix qed għalek tort tal-Partit Nazzjonalista biss, tkun stupidaġ ngħidlek. Għax ovvjament kellha tiġi riżolta mod ieħor din ħaġa. Imma meta xi ħadd mbagħad jolli l-pressjoni, irrid jistenna li l-pressure cooker se jisplodi se jolq problemi. Qatt kont temmen li l-pressure cooker se jisplodi b'dak il-mod? Mhux to that extent le. Kont nemmen li se jkun hemm ċerti ammont ta' sħana qawwija nibqgħu sejrin hekk u frankament. Kieku ma sarx dak u reġgħet intlebħet elezzjoni minoranza ta' voti, ma kienx tkun. Ma kienx tenibel is-sitwazzjoni xa. Inti tgħid kienet waħda mill-iktar punti fil-karriera politika tiegħek awkward. Meta inti Mary Louise Corriero Preka u delegazzjoni mill-amministrazzjoni ta' Partit Laburista mortu l-każin tal-PN il-Gudja biex tiffirmaw ktib tal-kondoljanzi. Mhux kien hemm tensjoni qawwija ma aktar minn hekk tħossokx tajjeb. Kif tista' tħossok tajjeb?
L-elezzjoni tal-87. Inti kontestajt ukoll li, Ija ma kontestajt, naħseb nispjega tajjeb ftit fuq għadik, li ħallejt għall-aħħar wis. U ħallejt għall-aħħar b'mod li. Imbagħad kien hemm dak id-dinner dance ukoll li rrid jorganizzalek Joe Borch, li ma tantx mar tajjeb. Ma tantx mar tajjeb. Ma meta naħseb ftit illum nitħaq mhux ħażin. Alla qasem dik il-konsolazzjoni. Imma l-elezzjoni tal-87 u mbagħad kif inħadmet, Labour frankament ġab disfatta onorabbli narajn. Għax ma kienx. Fil-fatt, inti sorpriż, għax let's face it, id-distak bejn il-partiti kien ta' xi 4700. Eżatt. Li hu prattikament mhux wis differenti mill-elezzjoni tal-81 meta kellek ovvjament elettorat iċken. Sorpriż dik ir-riżultat. Għax dak li ġara kollu fil-pajjiż kont tistenna li l-Partit Nazzjonalista se jirbaħ biktar maġġoranza. Ma naqbilx miegħek fuq għadi. Sa qabel tal-barrani kont nistenna se nirbħu. Minn tal-barrani l-qudiem mbagħad saret aktar antipatika l-istorja. Il-tal-barrani għalli kienet was the turning point elettorali. Watershed. Għax dak kollu li prova jagħmel Carmen Nufsud Bonnici fuq sentej u nofs, ġi kompletament imminat. U nagħti responsabilità wkoll anke lil Mintoff fuq dik, ma insomma. Għaliex? Għax naħseb li kellu ma non pasta. Naħseb. Id-diskussjonijiet li kellu Mintoff, għax da jisu kien hemm, daw id-diskussjonijiet formali, u mbagħad kellek il-Mintoff jagħmel id-diskussjonijiet minn wara dar kulħadd flimkien ma' nies oħra fil-Partit Nazzjonalista. Ma l-istess ħaġa kien qed jiġi fil-Partit Nazzjonalista. Għax fejn akadami għala. L-ewwel kien hemm Josie Muscat, u mbagħad kien hemm De Marco. U kienu qed jitrattaw kull darba mal-perid. U inti tagħmel riflessjoni fi żmien ta' wara l-87 fejn Mintoff at some point dak id-diskussjoni aktar kien hemm l-interess ukoll personali ta' kif se jissalvagwardja waqt il-legat tiegħu bil-bidla tal-President. Ħalli ikollu iktar poteri eżekuttivi blan li forsi hu jkun il-President li jmiss. Ma nasibx li mhux qed ngħid li aktar jew anqas, qed ngħid li kien fattur importanti. Wasalna biex nikkonkludu, però nixtieq insemmi dal-punt. Min jafek fil-ħajja pubblika, jaf kemm inti persuna riservata u anki l-affarijiet personali familjari tiegħek dejjem żammejthom l-bot, anki l-bintek Marta bil-kontra forsi tas-sistema politika tal-lum qatt ma kienet center stage fil-ħajja politika tiegħek. Rajnija forsi meta ħadd il-ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Oppożizzjoni u Prim Ministru. Fi ktieb issemmi ċerti aspetti personali. U waħda minnhom jien meta sirt missier, meta twildet Marta, inti tgħid dak kien watershed moment għalija. Nasib huwa sentiment li għaddu minnu ħafna rġiel li jsiru missierijiet tal-ewwel darba. Ifhem, ma tkunx timmaġna li you become caring. Kif taqbad mhux caring, ma tkunx caring qabel. Imma tibda ssir hemm kelma li sa taqbad tiġini fuq. Waħda għandek persuna tiddependi fuqek kompletament. Ma aktar minn hekk imbagħad l-interess tagħha jsir predominanti, U mbagħad toħloq attachment li huwa attachment differenti minn kull attachment ieħor. Lej ommok, lej nies oħra jew nies oħra, rġiel oħra, whatever. U x'inhu l-attachment tiegħek mat-tifla tiegħek? Li tibqa' l-istess, u li tħossok pattern. Qatt ma immaġinajtni pattern f'ħajti. Tgħaddim minna dik l-esperjenza. Għadek tinkwita għaliha? Żgum. U tibqa'. Inti għandek tfal? Ejja. Allura, naħseb taf x'qed ngħid. Ekku, qed nifhem kompletament. Issemmi wkoll mument meta miet il-papa tiegħek. Dik imbagħad l-esperjenza oħra. Dik l-unika persuna li rajt imut f'ħajti. L-agunija tiegħu għadha niftakarha kważi minuta b'minuta. U l-papa tiegħek kien dak li xprunak biex tħobb l-istudju, tħobb il-kodba. Imma minn wasalt imbagħad l-affarijiet li huma kienx jistaqbel magħhom. Ekku. Mhux tagħmel. Fuq ir-reliġjon. Reliġjon, fuq is-safar, politika. Kollha Nord and South. Dr. Frezzant, jien nirringrazzjak ta' dal-ftit minuti li għamilna flimkien dil-konverzazzjoni. Aħna hawnhekk wasalna biex nikkonkludu nfakkarkom dan huwa l-ktieb il-ġdid tal-Frezzant, il-memorji tiegħu Confessions of a European Maltese, The Middle Years, publikat mill-SKS. Il-website
tal-SKS, skspublishers.com. Infakkarkom li din l-intervista kienet parti mill-Festival tal-Ktib fuq il-campus organizzata mill-Kunsill għall-Ktib. Din intervista tiqafaw u nirringrazzjakom tal-li segwejtuna.